4 ta' Novembru, San Carlo Borromeo, Isqof, għex bejn l-1538 u l-1584. San Carlo hu figura mill-aktar importanti fi żmien il-Kontro-Riforma u twieled fit-2 ta' Ottubru fil-Kastell ta' Aroma fuq il-Lago Maggiore l-Italja, it-tieni qibel ta' Gilbert Borromeo u Margherita de' Medici. Meta kellu 9 snin tilef lil-ommu. Kien intelligenti ħafna, studja f'Milan u fl-Università ta' Pavia. Ta' 21 sena fl-1559 kien ġalaħa avukat fil-liġi ċivili u fil-liġi kanonika. F'Diċembru tas-sena 1559 ħu ommu Angelo de' Medici ġie elett Papa bl-isem ta' Piju IV. Ftit jiem wara il-Papa ġdid sejjaħ lil Karlu Ruma u għamlu kardinal u innominah biex ikun l-amministratur tal-Arċidjoċesi ta' Milan minkejja li kien għadu mhux ordnat saċerdot. Karlu kien igawdi ħafna seta' imma hu uża l-influwenza kbira tiegħu dejjem favur il-Knisja. Kien bis-saħħa tiegħu li tkompla il-Konċilju ta' Trentu li kien ilu wieqaf 10 snin u saru 9 sezzjonijiet u għen ukoll fil-kompilazzjoni tal-famuż Katekizmu tal-Konċilju kif ukoll fil-konklavi li għażel lil Piju V. Il-mewt għall-arrieda ta' ħuh akbar minnu fis-sena 1562 ħalliet effett kbir fuqu. Kellu dik il-ħabta 24 sena. Sa dak iż-żmien kien qiegħed jgħix ħajja ta' nisranija tajba, imma minn issa l quddiem beda jgħix il-ħajja ta' qaddis. Kontra dak li riedet il-familja tiegħu li sfurzatu biex iħalli l-karriera ekleżjastika u jiżżewweġ u malajr ħa l-ordni sagri u ordna saċerdot. Imbagħad ippjana biex iħalli l-qorti tal-Papa. Kien aktar libru meta miet sijjuħ Papa Piju IV fl-1565 huwa rritorna fid-djoċesi tiegħu f'Milan u minn hemm il-quddiem iddedika l-qbija ta' ħajtu fir-riforma tagħha skont il-prinċipji tal-Konċilju ta' Trentu. Il-qaddis mill-ġid tiegħu waqqaf seminarji, skejjel u sptarijiet u kellu jħabbat wiċċu ma' nuqqas ta' popolarità, kalunji, saħansitra anki attentat għal-mewt tiegħu. Kien fl-1569 meta kien jitlob fil-Knisja u wieħed sparalu iżda ma laqtux serjament u iġġielet u rnexxielu jrażżan l-abbużi li kien hemm fost l-irħib u l-kleru, waqqaf kull xorta ta' istituzzjonijiet biex iqajjem il-fervur reliġjuż, anki sejjaħ il-Ġiżwiti biex imorru jaħdmu f'Milan u waqqaf il-konfraternità tad-dottrina nisranija u minħabba fek u miżmum bħala qaddis patrun tal-katekisti. Kellu 600,000 ruħ taħt il-ħarsien pastorali tiegħu. Bena bosta knejjes sa fuq l-Alpi, waqqaf is-seminarju tal-Belt u oħrajn żgħar l-hawn u lem u s-seminarju għall-kleru Żvizzeru. Fetaħ 740 ċentru tad-dottrina u beda l-iskejjel elementari fil-parroċċi. Waqqaf ħafna istituzzjonijiet soċjali u kulturali, waqqaf l-Università ta' Brara li fda f'idejn il-Ġiżwiti, bena il-Kulleġġ ta' Pavia, żar il-parroċċi kollha tad-djoċesi madwar 1000, laqqa 6 konċilji provinċjali u 11 il-Sinodu Djoċeżan l-aħħar wieħed ftit xhur qabel miet. Barra minn dan kollu għamel ħafna xogħol ieħor u għalkemm kellu difett fil-sinu kien itemtem ma kienx jaqta' qalbu mill-pritki. Ċili pritka 3 darbiet kuljum, l-aktar matul iż-żjajjar pastorali tiegħu. Kuljum kien jagħmel 2 meditazzjonijiet ta' sija, kien jgħid l-uffiċċju tas-sigħat il-brevjar Arkubtejh. Kien tista' tgħid isum kuljum ħobs u ilma, jorqod imlibbes fuq il-qiegħ. Qabbad ukoll 2 qassisin biex jgħidulu id-difetti tiegħu. Għen eluf ta' foqra bih il-platt tad-deb li kellu għalihom, saħansitra anki tom is-sodda tiegħu.
meta faqqat l-epidemija tal-pesta f'Milan li damet mill-1576 sal-1578 waqt li l-gwarat telqu mill-belt u baqa' hemm iqarben ifarraċ u jgħin lill-morda bidejh stess. Iż-żelu li kellu kien bla tarf. San Carlo Borromeo miet fl-4 ta' Novembru tas-sena 1584 ta' 46 sena, meta kien għadu kif spiċċa jagħmel l-irtir tiegħu annwali. L-aħħar kelmiet tiegħu kienu Ecce Venio li tfisser Arani Mulej ġej. Ġie ikkanonizzat fl-1610 mill-Papa Pawlu V, 26 sena wara mewtu. Dawn li ġejjin huma siltiet ta' pariri siwja għalina l-koll minn diskors tal-Isqof San Carlo Borromeo fl-aħħar sinodu tiegħu. Aħna l-koll dgħajfa u jien dan ma niġħdux, imma l-Mulej Alla tana l-mezzi kollha biex jekk irridu ngħinu ruħna bil-ħeffa kollha. Tridni nagħlmek kif timxi dejjem aktar il quddiem f'kull virtù, aħrab kemm tista' kull distrazzjoni. Ibqa' miġbur mal-Mulej, warrab mitpaċ-piċ fieraħ. Dmirek li tippriedka, li tgħallem, fittex li tagħmel sewwa dak li hu meħtieġ biex taqdi sewwa dan id-dmir tiegħek. Kun inti l-ewwel li tgħix il-ħajja li tippriedka. Fittex int qabel xejn li ġġib ruħek kif tgħid lin-nies li għandhom iġibu ruħhom fil-priedki tiegħek. Jekk tagħmel dan, ma jiġrilekx lin-nies huma u jarawk tgħid ħaġa u tagħmel oħra, jiddieħqu bik u jwaqqgħu kaċċajt u jċaqilqu rashom minħabba fik. Għandek fdata lilek il-kura tal-irwieħ, titraskurax il-kura ta' ruħek, tagħtix ruħek għal kollox lil oħrajn jekk ma jkollokx lanqas ftit ta' żmien għalik innifsek, jeħtieġlek tiftakar dejjem illi inti tieħu ħsieb l-irwieħ fdati lilek m'għandekx tinsa tieħu ħsieb ruħek. Hija virtù mill-isbaħ li aħna bħal San Carlo niddedikaw lilna nfusna kompletament għad-doveri tagħna u dmirna li nwettquhom bl-aħjar mod li nistgħu. F'Kolossin kapitlu 3 vers 23 insibu kull ma tagħmlu għamluh minn qalbkom. Bliema impenn qegħdin inwettqu d-doveri tagħna. Ejjew nimxu fuq l-eżempji mdawla li ħallilna San Carlo Borromeo u nimitawhom. Talba mill-liturġija tas-Sijat. Ħares Mulej fil-poplu tiegħek, dak l-ispirtu li bih imlejt lill-Isqof San Carlo Borromeo, ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun xhieda ta' Kristu biex tista' turih lid-dinja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.